għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għal koppja miż-żewġa minn ta' ġorni għax għandhom bżonn nit-talb. Nitolbu għal persuna li kull nhar ta' ġimgħa issegwi l-programm. Nitolbu għal persuna biex issir konverżjoni fuqha għax għadu ma rnexxilix bit-talb tiegħi biss. Nitolbu minn qalbna għal oħti li għaddejja minn żmien diffiċli ħafna, mis-set il-qieħ u ma nafx kif ħajrnexxiela timxi l-qudiem. Alla biss jista' jgħinha. Nitolbu għal ħuti biex jagħmlu paċi u jerġgħu lura għand il-ġenituri li tant iħobbuhom. Nitolbu għal familja tiegħi biex nibqgħu dejjem maqudin. Nitolbu biex nibdew sena tajba mingħajr dan il-mikrobu hekk ikraħ mad-dinja kollha. Nitolbu għal persuna li m'għandix fidi għax kellha sena ħażina. Nitolbu għal mara taħija mill-fgura, għal ommi minn Birk il-Kara u għal ħuti. Nitolbu għal familja tagħna li għaddejja minn żmien diffiċli ta' mart u ta' tbatija mentali u fiżika. Il-mulejja f'kollox u nibqgħu nemmnu fih għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu għal ommi għax bħalissa qiegħda tbagħti mid-depressjoni. Għalija biex tbedna minn kulajn ħażina u għal familja kollha għax ma tantx għaddejjin minn żmien tajjeb. Nitolbu għal raġel li għandu bżonn il-fejqan f'saħħtu. Nitolbu għal ruħ żewġi John Caruana li miet fl-2006 u għal ħuti li għadhom ħajjin. Nitolbu għal l-erwieħ ta' Manuela de Gabriele, Francesco de Gabriele u Rita de Gabriele. Nitolbu għal ruħ Gregory Spiteri li miet fid-9 ta' Jannar tal-2009 fl-età ta' 77 sena. Nitolbu għal ruħ Wenzu Spiteri mill-Munxar Għawdex li miet fid-9 ta' Jannar tal-2000 fl-età ta' 58 sena. Nitolbu għal ruħ Alfred Frendo li ħalla din id-dinja fl-ewwel ta' Jannar tal-2015 fl-età ta' 77 sena. Niftakru wkoll fl-anniversarju ta' għeluq sninu fit-23 ta' Diċembru. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Amen. Tifkira Aziza ta' Rita Borċ li marret tiltaqa' mal-mulej fis-27 ta' Diċembru tal-2016 fl-età ta' 89 sena. Għat-tminsija minn ulieda Filip u Martu Carmen, Carmen u żewġa Joe, Joe u Martu Grace, Twani u Martu Dora, Raymond u Martu Mary Grace, Mario u Martu Jacqueline, John u Paul, Bosta Neputijiet, Pro Neputijiet, Huta, Giusa, Stella, Lucy, Alfred u Carmenu, il-familji tagħhom, Bosta Qraba u Ħbieb. Tifkira Aziza ta' Simon Fava li mar jiltaqa' mal-mulej fis-26 ta' Diċembru tal-2013 fl-età ta' 90 sena. Għat-tminsi minn uliedu Carmenu u Martu Zarena, Helen u żewġa Salvu, Rita u żewġa Joe, Felix u Martu Rita u Joseph, in-nepputijiet Eman, Mario, Miriam, Maruska, Bernice, Andre, Samuel u James, Bosta Qraba u Ħbieb. Għatihmu lej il-mistrieħ ta' dejjem.
għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79373876 jew ċemplinna fuq 99050175. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu.jessu.jiena.nafda.fik@gmail.com jew WhatsApp fuq 79373876. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġum xandra kull jum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.